L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta se tibni pont pedonali ġdid fil-Bla tal-Bajda sabiex tħaffef l-ivvjaġġar bil-mixi jew bir-rota fl-inħawi tal-Ħamrun, il-Furjana u l-Marsa. Il-pont b'disin tont se jinbena s-sena d-dieħla fuq triq San George Preka biswit il-kwartieri tas-Soċjetà tal-Mużeum. Il-pont se jaqgħad triq il-kbira San Giuseppe fil-Ħamrun ma' Spencer Hill u l-inħawi tal-Menqa fil-Marsa, kif ukoll it-terminals tal-vapuri tal-passiġġieri u l-Park and Ride tal-Furjana. Bekk se jkun sikur biex wieħed jaqsam min-naħa għall-oħra ta' din it-triq arterjali u jitneħħa l-bżonn ta' dwalijiet ta' traffiku li hemm bħalissa. Dan fil-waqt li se jitjib ukoll l-aċċess għal waqfiet fil-karozzi tal-linja li hemm fuq kull naħa u li jintużaw ħafna minn dawk li jivvjaġġaw minn u lejn in-nofsinhar tal-pajjiż. Il-pont se jkollu rampi baxxi biex iċ-ċiklisti u dawk li jivvjaġġaw bil-mixi ikunu jistgħu jaqsmu min-naħa ta' triq il-kbira San Giuseppe il-Ħamrun lejn in-naħa l-oħra tat triq fil-Marsa jew bil-kontra. Dan se jkun iddisinjat b'mod li jkun hemm impatt mill-lanqas fuq il-pajsaġġ tal-inħawi. Se jsiru wkoll liftijiet biex il-pont ikun aċċessibbli għal kulħadd. Is-sejħa għall-offerti biex jinbena dan il-pont se tagħlaq fit-12 ta' Diċembru 2018. Infrastruttura Malta qalet li qed tikkonsulta mal-awtoritajiet tal-ambjent u l-ippjanar biex jinkisbu l-permessi meħtieġa għal dan l-iżvilupp. Hekk kif ikunu magħżula l-kuntratturi, il-pont se jkun jista' jinbena f'temp ta' ftit xhur sa tmiem l-2019. Dan se jkun kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea permezz tal-fondi strutturali u ta' investiment.